Owen Bonnici għandu minnu fih jerfa' responsabilta politika u jirriżenja. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret mill-kelliema l-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Kultura Ġuli Żara u l-kelliema l-Ugwaljanza Graziella Tartprevi wara li l-erba' filgħodu ħarġet l-aħbar li persuna oħra ġiet sospiża b'mod immedjat fid-daw ta' akkużi li qed taffaċċja. Ġuli Żara qalet li Owen Bonnici minflok refa' responsabilta qed jibqa' jaħrab milli jwieġeb għal emilu fid-daw ta' dawn skandli li qed jitfgħu daw l-ikra fuq dawk il-persuni li jaħdmu fis-settur tal-arti u l-kultura. Dan wara li kien Owen Bonnici stess li ammetta li l-vittma ta' fastidju sesswali fl-Orkestra Nazzjonali kienet avviċinatu qaltlu b'dak li kien għaddej, iżda l-Ministru m'għamel xejn sakemm finalment kellha tirreżenja minn xogħla. Owen Bonnici kien jaf għax hu stess qal li marret il-vittma tkellmu. Owen Bonnici m'għamel xejn f'20 ġurnata. Minnaħa tagħha Graziella Tartprevi qalet li dawn il-każi mhux biss qed jitfgħu daw l-ikra fuq dawk li jaħdmu fis-settur iżda wkoll fuq l-ugwaljanza li pajjiżna tant jaħdem favura. Graziella Tartprevi insistiet li l-kliem tal-Gvern ma jaqblux mal-azzjonijiet li qed jagħmel tant li minflok jipproteġi lil Maltin qed jispiċċa jħallihom waħedhom fl-iktar mumenti diffiċli. Irridu ngħixu l-kunċett tal-ugwaljanza bejn il-ġeneri. F'kull kuntest, f'kull azzjoni, f'kull deċiżjoni u f'kull kelma li ngħidu. Dan huwa kliem Owen Bonnici fi frar ta' din is-sena. Huma wedu li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem bisħieħ biex l-ebda impjegat ma jkun suġġett għal dan it-tip ta' reat u jekk ikun jittieħdu l-azzjonijiet li hemm bżonn biex ħadd ma jbati fis-silenzju.